probabbli et ħallatni ma xaħat li jixbaħni. L-ewwel net jiena dejjem taħt l-effett inkebbes xi żumbrett, kuljum praċett nitħaddet Malti pur ċar u perfett. Nilab bis-sillabi, nimolesta l-alfabet, int min għalik li jint xi espert ta' kull suġġett, kulħadd b'xi difett. Min jismoħ, min jisraq, min jikdeb kemm jiflaħ, iżda bosta jaħsbu li huma xi ħaġa taraħħom jagħmlu xebba teatrin u drama. Dan kollox ġili pejpu ta' xejn marijuana, jiena dak il-lupu li besta naġa. Inti tħaddet biss meta jiġdulek l-ispaga, imbagħad tħalli l-immaġinazzjoni fertili l-għandek timraħ u tikdeb kemm iżżob tiflaħ. Fuq din il-blata, ix-xena lokali dejjem kienet limitata, il-hip hop meqjus bħala skandalus jew tal-mistħija, speċjalment jekk tuża il-lingwa Maltija. Fuq din il-blata, ix-xena lokali dejjem kienet limitata, il-hip hop meqjus bħala skandalus jew tal-mistħija, speċjalment jekk tuża il-lingwa Maltija. Jisen naqbad u nobżo dak li jiġini frasi, għalhekk jaqbilek tismani u tagħti kasi, għax jekk ma tagħmilx dan tkun bniedem baħnan minn għalik matur mentalità bħal ta' tfal moħħ magħluq. Hawn il-ġuħ, il-hip hop huwa l-eruq, kuljum impejpu dik li tfuq, mediċina l-moħħ, ġisem u r-ruħ, minnajra nħossni mitlu fuq konfus. F'dinja korrotta fejn min gverna jkun qasqus u jagħmlu minn kollox biex ikollhom aktar flus. Jasru l-fqir, das li kieku kien xil-sir, ċertu nista parsi jomja jew imkella ħmir, moħħhom biss fi żob ta' partit, moħħ marit, ġabuna ta' pit, kuljum niġġieldu u nissiltu biex ngħixu f'din il-ġungla tal-konkrit. Fuq din il-blata, ix-xena lokali dejjem kienet limitata, il-hip hop meqjus bħala skandalus jew tal-mistħija, speċjalment jekk tuża il-lingwa Maltija. Fuq din il-blata, ix-xena lokali dejjem kienet limitata, il-hip hop meqjus bħala skandalus jew tal-mistħija, speċjalment jekk